Il-ħames ħatt-Randan. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġeremija. Ara waqt jiġi żmien, oraklu tal-Mulej, meta jien nagħmel patt ġdid ma' dar Iżrael u dar Ġuda. Mhux bħal patt li għamilt ma' missiriethom, fi żmien meta qbadthom minn idejhom biex ħriġthom mill-art tal-Eġittu, il-patt tiegħi li huma kisru għalkemm jien kont l-arus tagħhom, oraklu tal-Mulej. Imma dan ikun il-patt li qed nagħmel ma' dar Iżrael wara dawk il-jiem, oraklu tal-Mulej. Inqiegħed il-liġi tiegħi fosthom u niktibha f'qalbhom. U jiena nkun Alla tagħhom u huma jkunu il-poplu tiegħi. Ma jalmux iżjed lil xulxin u ħadd ma jitlilħuh ara fil-Mulej, għaliex il-koll kemm huma jkunu jafuni miż-żgħir sal-kbir, oraklu tal-Mulej. Għax jien naħfrilhom ħżonithom u ħtijiethom ma niftakarhomx aktar. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali. Oħloq fija qalb safja, o Alla. Ikollok ħnina minni, o Alla, fit-tjubitek. Fil-kobor tal-ħina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsinni kollni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Oħloq fija qalb safja, o Alla. Oħloq fija qalb safja, o Alla, u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Oħloq fija qalb safja, o Alla. Rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi spirtu qalbini wattaqni. Lil-mitinbin nagħllem triqatek u l-ħatin jerġgħu lura lejk. Oħloq fija qalb safja, o Alla. It-tieni qari. Qari mill-Ittra lil-Lut. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki b'leħen qoli u bid-dmugħ lil dak li seta' jsalvah mill-mewt. U kien mismuh minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Qatt li kien iben tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubidjenza u billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Il-kelma tal-Mulej. L-Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, fost dawk li telgħu biex jqimu lil Alla fil-festa, kien hemm xi Griegi. Dawn marru għand Filippu li kien minn Betsajda tal-Galilija u talbuh: Sinjur, nixtiequ naraw lil Ġesu. Filippu mar jgħid lill-Indri, u mbagħad Indri u Filippu marru jgħidu lil Ġesu. U Ġesu weġibhom: waslet is-sija li fiha bin il-bniedem ikun glorifikat. Tassew ngħidilkom, jekk il-ħabba tal-qamħ ma taqax fl-art u tmut, hi tibqa' weħeda. Imma jekk tmut, tagħmel ħafna frott. Min iħobb lil ħajtu jitlifha, imma min jobgħod lil ħajtu f'din id-dinja iħarisha għal ħajja ta' dejjem. Jekk xi ħadd irid jaqdini u għandu jimxi warajja u fejn inkun jien, hemm ukoll ikun il-qaddej tiegħi. Min jaqdi lili, il-missier jagħtih ġieħ. Issa qiegħed inħoss ruħi mħawda u x'naqbad ngħid. Missier, eħlisni minn din is-sija. Imma jien għalhekk ġejt għal din is-sija. Missier, għati glorja lill-ismek. Dak il-ħin instama' leħen mis-sema, jiena diġà glorifikajtu u nerġa' nigglorifikah. In-nies li kienu hemm semgħuh u qalu li kien qiegħed iriegħed. Oħrajn qalu kellmu xi anġlu. Ġesu jieġeb: dan il-leħen ma ġiex għalija imma għalikom. Il-ġudizzju ta' din id-dinja qiegħed isir issa. Issa se jitkeċċa l-prinċep ta' din id-dinja.
U meta nintrafal fuq mill-art, jiena niġbed il-bnedmin kollha lejja. U qal dan biex jurjom bliema mewt kien sejjer imut. Il-kelma tal-Mulej.